Ħafna aktar għal qalbi u ma jonqosni xejn f'din l-iskola. Hekk iddeskriva l-esperjenza edukattiva tiegħu fl-iskola vokazzjonali ta' Raħa Ġdid, iż-żagħżugħ mimli qaċċa t-tagħlim Ismail Xerri. Sentejn ilu Ismail ħa deċiżjoni kemm xejn diffiċli. Dam ħafna jtella u jniżżel iżda fl-aħħar iddeċida li jitlaq mill-iskola sekondarja fejn kellu ħafna suġġetti akademiċi u mara l-iskola fejn tagħtih iċ-ċans jimraħ fuq ix-xogħol tal-idejn. Jien minn dejjem kien jogħġobni x-xogħol tal-idejn u kelli xewqa l-esperjenza imqar sentejn biex imbagħad la nikber nkun naf x'erid verament. M'għaddix wisq żmien minn rifes l-għadba tal-iskola li toffri programm ta' tagħlim alternattiv. Dlong induna li ħa id-deċiżjoni tajba. Nħossha ħafna iktar għal qalbi u preferejt niġi hawnhekk milli nkompli nagħmel dak li ma tixtieqx qalbi u ma jonqosni xejn iktar. Dan iż-żagħżugħ iltqajna miegħu waqt żjara tal-Ministru għall-Edukazzjoni Owen Bonnici li saħaq fuq il-fatt li mhux kulħadd maħluq l-istess u tfal jistgħu jilħqu l-milja ta' ħajjithom b'tagħlim differenti. Hija skola li toffri tagħlim vokazzjonali u applikat, ġifieri f'suġġetti li huma applikati bħal mija is-snajja pereżempju, lil ħafna żgħażagħ illi hawnhekk meta titkellem magħhom jgħidulek kemm qed nieħu gost din l-iskola u kemm hija differenti din l-iskola mill-iskejjel kollha li kelli qabilha. Aħna kommessi li nkomplu nkabbru din it-tip ta' istituzzjoni, nkomplu ninvestu fiha biex nagħmlu ġid mhux biss liż-żgħażagħ tagħna imma anke l-industrija. Fuq kollox spikka l-messaġġ tal-aħħar ta' Ismail li sta jkun ta' ispirazzjoni għall-oħrajn. Qatt ma jaqtaw qalbhom, dejjem jaraw xi jridu u jaraw verament hekk iħossuhom x'komdi jagħmlu dawk l-affarijiet u s-suġġett li ħajażlu hekk. Ikomplu jistinkaw u jistudjaw ħalli l-qoddim jilħqu dak li jridu. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.